Il-diskriminazzjoni fuq il-posta xogħol tista' tieħu diversi forom. X'qed nifhmu meta ngħidu diskriminazzjoni u kif din tista' titqies li qed issir fuq il-posta xogħol? Fejn tista' persuna tirrapporta jekk tħoss li qed tiġi diskriminata u x'inhi l-proċedura? X'miżuri jista' jieħu min iħaddem biex jippromovi posta xogħol li jkun sikur fejn id-diskriminazzjoni ma tkunx permessibbli jew aċċettata? Nilqawkom għana l-program tal-lum meja fejn kif rajtu fl-introduzzjoni ta' għana l-lum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar id-diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol. Magħna fl-istudju għall-program tal-lum għandna lill-Kummissarju għall-Ugwaljanza, Sinjura Rini Lajvira, nsellimlek Sinjura Lajvira, flimkien magħna lill-Dr. Charlotte Camilleri, l-avukat tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem l-MEA. Nsellimlek Dr. Camilleri u grazzi li tinsabu magħna għal dan il-programm. Id-diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol, però l-ewwel meta tngħidu diskriminazzjoni. Fistru eżattament. Diskriminazzjoni hija trattament differenti għabbażi ta' sit grounds separati skont il-liġi tagħna li jinkludu is-sess u responsabiltajiet familjari, jinkludu orjentazzjoni sesswali, identità ta' ġeneru, età, reliġjon, razza jew etniċità. Dawk huma issa għandek diskriminazzjoni diretta jew diskriminazzjoni indiretta. Diretta li ma tantx għadna naraw illum illi tkun dak ngħidu bl-Ingliż in your face, jiġifieri lill-ħaddiema għax inti mara ngħidlek lilek min issa nibgħatlek għat-training. Imma tista' tkun indiretta għax ngħidlek li min issa nibgħatlek ngħidlek sorry m'għandekx kwalifiki pereżempju. Nivvinta raġu, nġibu skuża biex jew inti fuq xogħol tiegħek għandek ħafna xogħol u allura ma tistax m'għandekx ħin. U dak hija qed ngħid fifsiet kliem ta' jridu jkunu ħafna iktar raffinati, imma biex nispjega b'mod sempliċi differenza bejn diskriminazzjoni diretta u diskriminazzjoni indiretta. Meta qed ngħidu diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol, Dr. Camilleri, kemm ikomuni mill-esperjenza tiegħek anke kif semmet xi eżempji Sinjura Lajvira f'dan ir-rigward? Palma tiġa ċennat Sinjura Lajvira, meta qegħdin nitkellmu fuq diskriminazzjoni qegħdin nitkellmu fuq imġiba li hija differenti. Però tajjeb li nippreċizzaw li fil-liġi mhux kull tip ta' imġiba differenti hija kkunsidrata diskriminatorja. Mela biex ikun hemm diskriminazzjoni there has to be comparability. Comparability jiġifieri tkun hemm persuna illi qiegħda fl-istess sitwazzjoni, però iż-żewġ persuni qegħdin jiġu trattati b'mod differenti. Apparti minn hekk tajjeb li ngħidu illi meta niġu għad-diskriminazzjoni, apparti l-fatt ta' comparability, jista' jkun hemm raġunijiet illi jiġġustifikaw raġunijiet għalfejn qed isir trattament differenti meta għandek impjegati li huma fl-istess sitwazzjoni. Biex nagħti eżempju, positive discrimination jiġifieri meta persuna qiegħda tiġi ivvantaġġjata minħabba xi żvantaġġ li għandha. Per eżempju, persuna illi għandha disabilità, persuna illi hija ta' sess femminili u mhux ta' sess maskili. Allura jkun hemm raġunijiet illi jiġġustifikaw differenza fit-trattament. Palma qalet is-Sinjura Lajvira hemm numru ta' grounds illi huma jikkonsidrati bħala diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol. U dawk il-grounds huma konformi ma dak li jistipula id-direttivi Ewropej. Però tajjeb li ngħidu wkoll li apparti dawk il-liġijiet li għamlet aċċenna li hom Sinjura Lajvira, hemm id-definizzjoni ta' diskriminazzjoni taħt l-att dwar l-impjeg u relazzjonijiet industrijali illi hija ħafna aktar vasta mid-definizzjoni li hemm taħt l-Equality Act.
u id-direttivi. Dan ifisser illi l-impjegati Malta fuq il-lant tax-xogħol qegħdin jingħataw ħafna aktar protezzjoni illi tagħti sija d-direttivi Ewropej u kif ukoll il-Gender Equality Act, jiġifieri hemm liġijiet differenti. Apparti minn hekk tajjeb li nsemmu wkoll darba qegħdin nsemmu diskriminazzjoni. Disabilità għalfejn, għaliex taħt l-Equality Act, disabilità hija l-unika ground illi mhijiex imsemmija speċifikament u hija imsemmija fid-direttivi Ewropej. Allura hemm leġislazzjoni li tirregola esklusivament id-disabilità. Id-disabilità. Meta nsemmu harassment fuq il-posta xogħol, huwa tip ta' diskriminazzjoni u aktar abbuż f'dan ir-rigward? Harassment huwa fastidju. Ġifieri ġiex ħaġa li qed iddejqek. Ħanuna ċara għax in-nies jgħidulek għax forsi kien qed jagħmlulek kumpliment. Mela ħanagħmel kumpliment mhux qed jgħidlek fastidju. U għalek nħobri nużar kelma fastidju, għax bil-Malti il-messaġġ joħroġ ċar. Xi ħadd qed idejja e xi ħadd ieħor. Jibuljah, idi u fuq il-post tax-xogħol. Mhux neċessarjament fastidju sesswali qed ngħidu. Mhux neċessarjament fastidju sesswali, dak il-fastidju sesswali. Fastidju sesswali għax inti marra. U allura hemmhekk li jiftaħ ħafna iżjed għandek kwistjonijiet pereżempju nibatlek messaġġi sesswali. Nibgħat emails. Messaġġi sesswali, nibgħat jokes. Fuq il-post tax-xogħol ikolli ritratti mhux xierqa li jistgħu qed iduk fastidju, jgħidu għax mhux kulħadd jagħti fastidju, le mhux necessarjament kulħadd jagħti fastidju, imma jgħid qed tagħti fastidju xi ħadd dawk irid jitnaqgħu. Dik hija importanti, il-klim li nużaw, anke l-kuntest importanti li noqogħdu attenti. Għaliex nieħdu eżempju, jiena aħna qegħdin grupp ta' kollegi flimkien nisa u rġiel u raġel li jagħmel joke. Jagħmel joke sessista. Kulħadd jitħaq. U qishom ma ġara xejn. Niġu sitwazzjoni fejn ikun hemm is-superjuri tagħna magħna u jagħmel l-istess joke. U ġeneralment jekk tkun indirizzata lejn xi ħadd partikolari, dik il-persuna mhix komda iżjed. Għaliex? Għax issa qegħdin mas-superjuri tagħna. U allura rridu noqogħdu attenti il-kuntest ukoll. Għax differenti qiegħda ma' kollegi tiegħi, u allura tgħaddi, imma jekk hemm is-superjuri tiegħi hemmhekk mhux ġestament tgħaddi. Verament dik il-persuna għandha milli wieħed tiġbed l-attenzjoni ta' min għamel dik il-joke isma'. Qed iddejjaqni, terġax titkellem hekk, terġax tagħmilha. Jista' jkun anki, jien naf ikun hemm uffiċċju fejn hemm il-fotokopjer pereżempju li jkun żgħir u li dak li jkun jidħol ta' posta u jitrekken u jmiss ma' persuna oħra u jagħmilha b'mod regolari. Allura inti hemmhekk qed tabbuża mill-ispazju ta' dik il-persuna u tittajlu dak li jkun isma'. Jew jistgħu jkunu ta' jistgħu jkunu wkoll gay people li wkoll jistgħu jiddejqu ta' ġax tagħmel dak l-aġib. Ċajta. Dik mhux ċajta dejjaqniex. Jista' jkun illi jattakka b'mod sesswali wkoll, jiġifieri. Jista' jkun illi jgħidilha isma' jekk inti wasalt għall-promotion, wasalt hemm opportunità taħriġ, inti tibda, mela lil li trid miegħi tittamel dawn l-affarijiet inkella. Allora qed titlob xi ħaġa biex ir-return ħadd tagħti xi ħadd ieħor. Anke jekk ġifieri dawn huma sitwazzjonijiet, eżempji eżatt, illi biex nispjega x'jista' jkun il-fastidju sesswali. Il-fastidju sesswali jaqa' taħt il-liġi ta' diskriminazzjoni, jaqa' taħt l-istess att. Iva. Mela, l-att dwar l-impjeg u relazzjonijiet industrijali jitkellem esklusivament fuq harassment illi huwa sesswali. Harassment of a sexual nature ma jitkellimx fuq harassment ieħor. Allura taħt l-att il-harassment huwa ikkunsidrat bħala discrimination on the basis of gender. So iva huwa qatt diskriminatorju wkoll apparti l-fatt li huwa qatt kriminali. Ħanamlu qatt kriminali jfisser li hemm disa teħes iċ-ċur ħabs. Ġifieri hekk qegħdin nitkellmu, dis-serjetà. Kriminali ma jittieħduġ biss
kontra min hija tiegħi l-fastidju. Din importanti. Importanti ħafna wkoll, jittieħed ukoll kontra min huwa responsabbli għall-impjegat, jiġifieri r-rappreżentanti ta' min ħaddem. Din hija importanti ħafna, illa sfortunatament ħafna drabi HR managers, nies li huma responsabbli għall-personnel. Ma jkunux jafu illi responsabilità taqa' fuqhom biex jassikuraw illi fl-ewwel nett ma jkunx hemm każijiet ta' sexual harassment. U f'każ illi jkun hemm għaliex ikun hemm każijiet ma jirrepetux ruhom. Il-kumpanija ħadet il-miżuri kollha biex tara li ma jirrepetux ruhom. Aħna nafu illi Malta pereżempju skont il-fra ġi rappurtat illi bejn 40-50% tan-nisa minn 15-il sena fuq affaċċjaw fastidju sesswali. Dan hija l-Fundamental Rights Agency tal-Iskolija. 40-50%. Jiġifieri dan huwa. U rridu niftakru illi aħna pereżempju aħna bħala l-NCP naħdmu ħafna ma' min irid, mill-kumpaniji li jridu biex ikollhom policy tal-ugwaljanza li tinkludi policy dwar il-fastidju sesswali. Biex huma jaċċertaw ruħhom ikollhom struttura bit-taħriġ anke għall-ħaddiema biex ikun jafu x'inhu u kif għandhom iġburuhom fuq il-posta x-xogħol. U dak għalina ma' importanti għax aħna jekk ikollna każ jiġu quddiemna biex ninvestigaw, l-ewwel ħaġa li nagħmlu huwa li nitolbu lill-impjegatur li jtina rapport isma' inti x'għamilt f'dan il-każ. X'passi ħadd? Kif taċċerta kemm jista' jkun illi fuq il-posta x-xogħol tiegħek ma jsirx dat tip ta' abuż tal-inġiem. U dik tagħmel differenza enormi li min qed jimpjega juri ċerta sens ta' responsabilità biex jevita li jsir dak it-tab. Punt permettu nixtaqt insemmi għax huwa importanti ħafna huwa illi l-liġi ma jinteressajiex x'kienet l-intenzjoni ta' min qed jagħti l-fastidju. Il-liġi li jinteressa hu kif ħadita il-persuna li qiegħda tesperjenza. Il-vittma biex nejdu. Il-vittma. Jiġifieri laqas biss li tieħed it's not even taken into consideration jekk kellux intenzjoni ħażina jew le min għamel dak l-att. U dak huwa punt importanti ħafna x'dak li jkun jgħidlek imma jiena ma kellix intenzjoni ħażina, il-liġi ma jinteressajiex minn hekk. Jekk il-persuna ma rriditiex dik il-behavior, allura il-liġi tipproteġija. Ser nagħmlu waqfa qasira, Edward se jlaqana ma' persuni oħrajn biex inkomplu nifhmu aktar dan is-suġġett, nagħmlu waqfa qasira kummerċjal imbagħad inkomplu t-tieni parti tal-programm ibqgħu magħna. Sinjura Vella Muscat, Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tax-Xogħol. X'inhu huma l-iktar każijiet komuni li jiġu quddiem id-dipartiment tiegħek? Ekku, meta ngħidu fuq każijiet ta' diskriminazzjoni nistgħu naqsmuhom fit-tnejn. Għandna dawk li jmorru direttament quddiem it-Tribunal Industrijali, dawn ikunu bħal diskriminazzjoni għabbażi ta' xogħol li wieħed ikun qed jagħmel ir-responsabilità, anke pakketti finanzjari bħal allowances, jew eżempju victimization jew harassment fuq il-post tax-xogħol. Insibu wkoll każijiet ta' dawk li jissejħu tkeċċijiet inġusti li jkunu relatati imma ma' diskriminazzjoni. Mela f'dak il-każ it-Tribunal Industrijali xogħlu li jidħol fil-mertu tal-każ u mbagħad ovvjament jara jekk hemm xi raġun jew le skont il-każ individwali. Bejn wieħed u ieħor it-Tribunal Industrijali qisu jkollu naqra l fuq minn 20 każ ta' din in-natura fis-sena. U x'inhu r-rwol allura tad-dipartiment? Ekku, d-dipartiment mbagħad daqsxejn differenti, aħna nidħlu fejn hemm iktar valur monetarju. L-iktar każijiet li jkollna fejtħlu diskriminazzjoni hija dik il-famuża l-equal pay. Jiġifieri meta għandek l-istess employer u inti tħoss li għandek paga li hija differenti minn ta' kollega tiegħek li qed tagħmlu l-istess xogħol. Mela hemmhekk għandna l-ispetturi tagħna li ħajinvestigaw il-każ u ħanaraw jekk hux vera di l-alleġt biex ngħidu hekk ir-regolarità fuq il-post tax-xogħol hix minna jew le. Jekk insibu li hija minna, mela f'dak il-każ imbagħad nibdew bil-proċess ta' medjazzjoni mal-employer, però jekk eventually ma jkunx hemm kooperazzjoni min-naħa tal-employer, nieħdu l-każ f'idejn il-qorti kriminali. Sur Joe Farrugia, Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' Mini ħaddem. X'impatt għandu diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol? L-ewwel nies diskriminazzjoni tista' tkun fuq bażijiet differenti. Tista' tkun diskriminazzjoni bejn nisa u rġiel, fuq bażi ta' etniċità, fuq bażi ta' età, imma li hemm komuni u li inti għandek grupp ta' nies li
b'xi mod qed jiġu stmati differenti minn gruppi oħrajn. Allora meta qed ngħidu li għandek sitwazzjonijiet bħal dawn, wieħed jista' jifhem mal-ewwel li jista' jkollok konflitti bejn il-gruppi, jkollok demotivazzjoni, jkollok post tax-xogħol fejn jkollok turnover iktar għax min jiddejjaq jara ċertu affarijiet. Ġifri jitilqu n-nies. Jibdu jitilqu n-nies. Ossiba aktar diffiċli biex tattira n-nies. Jistgħu jittieħdu passi legali kontrik kemm minn individwi u anki minn organizzazzjonijiet bħal dipartiment tax-xogħol. Għax hemm il-liġijiet naturalment li jipprojbixxu id-diskriminazzjoni. Allura id-diskriminazzjoni l-ewwel nies hija ħażina fiha nfisha. Imma barra minn hekk hemm il-konsegwenzi tagħha wkoll. Wol li ħafna employers jafu li m'intix ħadd igwadanja bid-diskriminazzjoni. Importanti li jkun hemm policies li jipprojbixxu oħda għaliex fl-aħħar mill-aħħar anki bejn jekk id-diskriminazzjoni qiegħda ssir. Mhux neċessarjament bejn l-employer u gruppi differenti ta' impjegati, imma ġieli anki bejn impjegati infushom, irid ikun hemm policies biex dawk tip ta' sitwazzjonijiet jiġu indirizzati jkollok post ta' xogħol li hu iktar seren. Nilqgħukom lura magħna għat-tieni parti tal-programm mea fejn illum qegħdin nitkellmu dwar id-diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol. Fl-ewwel parti rajna l-liġi x'tkopri f'dan ir-rigward, semmina wkoll fastidju sesswali, ma min ikun għaddej minn xi tip ta' fastidju jew inkella xi tip ta' diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol, x'passi jista' jieħu? Kif għadna, jekk il-kumpanija diġà għandha struttura u għandu jkollha struttura. Għandu jkollha struttura fejn l-impjegati li jkunu jafu biha l-impjegati fejn jistgħu mhru jirrapportaw. Ġifieri minn hemm li din itilqu u tibda l-kumpanija. Però jekk din il-persuna dan il-ħaddiem ħaddiema tħossu mhux biżejjed, tista' tiġi għand l-NCPE biex ninvestigaw aħna, tista' tmur għal il-pulizija, tista' tmur quddiem it-Tribunal Industrijali, tista' tmur l-qorti, ġifieri dawn huma affarijiet illi tista' tagħmel. Aħna nisimgħu il-każijiet kemm jista' jkun b'mod konfidenzjali. Però nafu kemm hu diffiċli, għalihom mhux biss għax inti biex tipprova mhux faċli, però iktar minħabba l-involviment ta' għax aħna jidhru qudiemna każijiet ta' xhieda tal-kollegi tiegħek. Tibda kienx iridu jiġdu. Anki jekk inti ma dawn ħandaħħalhom f'din il-biċċankwiet. Daw se jkun jridu jiġdu id-dar semmu n-najt. Kif ħadd idher fuqi li jiena provokajtu għax dak li jiġri ħafna drabi. So it is not an easy situation. Dan qed ngħidu fejn jidħol fastidju sesswali, fejn tidħol diskriminazzjoni li semmejna aktar qabel. Min ħaddem jiddiskrimina forsi għabbażi ta' sess jew orjentazzjoni sesswali, min jieħu taħriġ, min jieħu promotion, eċetera. M'hemmx bżonn ta' xhieda, kif tista' inti turi verament li saret diskriminazzjoni. Aħna bħala NCPE mill-ewwel nitolbu rapport lill-min jimpjega, mill-ewwel u jrid jispjega, pereżempju, kellna każ ta' pagin daqs. U jrid jistana l-istruttura tas-salarji tagħhom u kien jidhru li mhumiex kien hemm differenzi, tlabnih jispjega r-responsabilitajiet ukoll, ovvjament, għax hemm differenza bejn responsabilità u responsabilità. U der li kien hemm verament aċċettajna illi f'ċertu ċirkostanzi għand ma jinput huwa ġustifikat illi jkun hemm differenza, imma għal din il-mara ma' erba' tirġiel oħra, id-differenza kienet enormi. U għednilhom biex jindirizzaw din is-sitwazzjoni u jekk jista' jkun ikollhom struttura ta' pagi ċara. Ġifieri aħna l-ewwel ma nitolbu huwa nġibu l-informazzjoni, mhux il-ħaddiem, il-ħaddiem ma stax iġibu l-informazzjoni, m'għandix il-poter. U intom minnaħa tal-Kummissjoni tagħmlu r-rakkomandazzjonijiet. Aħna nagħmlu r-rakkomandazzjoni. Imma min ħaddem jista' jażel ma jimxiex ma'ħom. Ħafna drabi iva, ma ħafna drabi jirrealizzaw pereżempju f'dan il-każ, min ħaddem għalilna li aħna ma niddiskriminawx. Aħna nqogħdu attenti. Ma kinux qed jirrealizzaw. Ħafna drabi kienu hemm. Meta jirrealizzaw jieħdu azzjoni. Din hija ġeneralment mhux kulħadd, ma ġeneralment din hija reazzjoni ta' minħaddem. Li huma ma jkunux iridu jiddiskriminaw. Dr. Kamilleri, x'miżuri fil-fatt jista' jieħu min ħaddem biex jassigura post
ta' xogħol illi huwa ħieles minn kull tip ta' diskriminazzjoni. Il-Malta Employers Association aħna dejjem inħeġġu lill-membri tagħna u lill-employers kollha ta' Malta fil-verità biex ikunu equal opportunities organizations. Palma għall-trini spiegat tajjeb ħafna. Hemm il-kunċett ta' equal pay for work of equal value. Però nixtieq inżid ma' dak illi qalet illi Malta dak il-prinċipju ma applikajniex biss bejn is-sessi, imma applikajniex across the board. Jiġifieri, jekk ikun hemm rata ta' paga differenti bejn raġel u raġel u qegħdin jagħmlu preċiżament l-istess xogħol jew inkella xogħol ta' valur simili. Hemmhekk ukoll jista' jinfetaħ każ. Jiġifieri Malta, b'differenza ta' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea u tal-Direttiva Ewropea, qiegħda tagħti ħafna iktar, qiegħda tissalvagwardja ħafna iktar id-drittijiet tal-impjegati. U l-assoċjazzjoni dejjem tħanbaq fuq din li għandha obbligu li tassikura li tkun an equal opportunities organization. Però għadna bil-11.6% differenzi fil-pagi bejn nisa u r-ġejn, ġifieri, ħadda kważi tal-equal work equal pay għadna. U għadna qed naħdu fatta biex hemm proposta ta' direttiva għall-xogħol paga l-istess għall-xogħol ta' l-istess valur u qegħdin isiru diskussjoni dwarha, speċjalment fi tidħol trasparenza biex kemm jista' jkun hemm trasparenza fil-pagi bħal fiċ-ċivil bejn il-ċivil trasparenti. U anki fuq l-aċċess kif il-ħaddim jista' jitlob il-ġustizzja. Ġifieri dawn huma aħna li naħdmu aħna iktar minn 100 kumpanija li għandhom dan jgħidu aħna li quality mark. Biex naħdmu magħhom f'dan ir-rigward, aħna wkoll qegħdin ħdimna wkoll fuq equal pay tool f'dan ir-rigward, kellna proġett fejn ħdimna fuq equal, però qed nirfinaw iżjed biex ir-riżultati li tuna ikunu iżjed eżatti bħalissa għandna proġett ieħor għaddej f'dan ir-rigward biex ngħinu lill-kumpaniji min irid, bħalma jkun hemm l-quality mark min irid, li jgħaddi jagħmel dan l-eżerċizzju fil-kumpaniji tagħhom. Fil-fatt xtaqt nidħol fuq tal-quality mark bħala kummissjoni ħadd toħsib li toħolqu din l-quality mark. Kif intlaqat minn min ħaddem? Ġifieri semmejt 100 kumpanija li għandhom l-quality mark. Hemm iktar minn 100 kumpanija. U għandna li għandhom iktar minn 26,000 ħaddiem jaħdmu magħhom, jiġifieri daw qed nitkellmu li qed jaħdmu f'ambjent ta' ugwaljanza dikjarat mill-kumpanija. Jiġifieri dawn aħna l-kumpaniji jiġu għandna. Tara li ħallet il-frott ta' ħafna ħallet il-frott għaliex jiġu wara senti jiġu biex nerġgħu niċċertifikawhom. Jiġifieri dawn għalihom meta jkollhom din ġbdu kif qalet x'qalet fitilu, jiġbdu nies ta' valur għax jgħidu hawn ħanidħlu f'kumpanija serja. Hawnhekk ħanidħlu f'kumpanija li ħatipprova titratta lil kulħadd l-istess mingħajr diskriminazzjoni. U allura dak li jkun speċjalment in-nisa, speċjalment tattirhom iżjed. Tattirhom iżjed u nisa ta' valur għalhekk qed naraw ħafna iktar nisa jitru fiċ-ċivil. Huwa ċertifikat li dan il-posta xogħol huwa tajjeb li taħdem miegħu. Huwa serju, huwa serju. U huwa tajjeb li taħdem jew iva. Jina nirringrazzjakom ħafna li kontu magħna għall-programm tal-lum, grazzi lil mistiedna kollha li kellna f'dan il-programm fejn illum tkellimna dwar id-diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol. Bħal dejjem ifakrukom li edizzjoni oħra tal-programm miegħha ikun magħkom bħal-lum ġimgħa fl-istess ħin. Sa dakinhar inselmuk.